Mumenti ta' paniku fil-Qawra wara li partijiet mill-lukanda Qawra Palace ħadu n-nar kmieni wara nofsinhar. Nar li skont sorsi li tkellmu ma' Net News żviluppa miż-żona fejn hemm is-sawna u l-ispa. Mal-ewwel intervjenew numru kbir ta' membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u ambulanzi illi waslu fil-post sabiex jagħtu l-ewwel għajnuna. It-turisti li kienu fil-lukanda ġew kollha evakwati wkoll il-ħaddiema tal-Qawra Palace. Kollox kienu 15 il-persuni li nataw assistenza urġenti mit-timijiet mediċi li waslu fiż-żona. Anke wieħed mill-pumpieri kellu jingħata għajnuna mit-tobba minħabba tħaħen il bela. Dawk illi nataw l-assistenza ġew mottija b'kutri minħabba r-riħ qawwi. Oħrajn iddaħħlu fi ħwienet fil-viċin u fiż-żona tal-pool tal-istess lukanda. Kelliema l-Protezzjoni Ċivili kkonferma li n-nar ġie taħt kontroll f'temp ta' siegħa għalkemm l-operazzjoni delikata tas-CPD kompliet fis-sjatta wara sabiex jitneħħew it-tħaħen kollha li jinġemgħu fuq ġewwa tal-lukanda. Fil-post intużaw 9 vetturi tat-tifi tan-nar illi waslu mill-istazzjonijiet tax-Ximxija, Ħalfar u Kordin. Fil-post issejħu wkoll 2 ambulanzi. Sakemm intemmet il-ħidma tas-CPD, it-triq ewlenija li twassal lejn San Pawl il-Baħar kellha tingħalaq.